fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun magħkom il-koll. Qegħdin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa b'ringrazzjament mill-familja Mikallef lill-Madonna. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb għall-misteri qaddisa. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla inti tatina l-aqwa ċida tas-seta tiegħek bla tarf billi taħfrilna u tħenna lina. Xerred dejjem fuqna il-grazzja tiegħek biex inħaffu fit-triq tal-wedit tiegħek u tatina sehem mill-ġid tas-sema. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb ta' Ġobb. Ġara darba li juliet Alla resqu quddiem il-mulej u fosthom ġie wkoll ix-xitan. U l-mulej staqsa lill-xitan: "Mnejn inti ġej?" Ix-xitan wieġeb lill-mulej u qallu: "Minn dawra mad-dinja, kont nitlajja hawn u hemm." Il-mulej reġa' staqsa lill-xitan: "Il-qaddej tiegħi Ġobb ħsibt fih? Ma hawnx ieħor bħalu fid-dinja, raġel perfett u tajjeb, jibża minn Alla u mbiegħed mill-ħażen." Ix-xitan wieġeb u qal: "Tajt għal xejn Ġobb jibża minn Alla? Forsi int ma bnejtx ħajt madwaru u madwar daru u madwar kull ma għandu kif iddur? Beriet kull ma għamlu jdejh u ġidu kotor mal-art kollha kemm hi. Imma mitt idek u olqot kull ma għandu u tara jekk jistekx f'wiċċek." U l-mulej wieġeb lix-xitan: "Ara, kull ma għandu f'idejk. Biss terfax idek fuqu." U x-xitan telaq minn quddiem il-mulej. Mela darba ulied Ġobb subien u bniet kienu qegħdin jieklu u jixorbu l-inbit għand ħuhom il-kbir. U ġie għand Ġobb messaġġier jgħidlu: "Il-gniedes kienu jaħartu, bil-ħmier jiraw ħdejhom. Qabżu fuqhom is-sabijin u ħatfuhom. U lill-qaddejja darbuhom b'xifer is-sejf. Bqajt jien waħdi biex narfek b'dan." Kien għadu ma waqafx jitkellem dan, meta ġie ieħor jgħidlu: "Niżel nar ta' Alla mis-sema, ħaraq l-imrieħel u l-qaddejja u belaħħhom. Bqajt jien waħdi biex narfek b'dan." Kif kien għadu jitkellem, ġie ieħor jgħidlu: "Il-Kaldin niżlu fi 3 ġemat u xteħtu fuq l-iġmla u ħatfuhom u lill-qaddejja darbuhom b'xifer is-sejf. Bqajt jien waħdi biex narfek b'dan." Kif kien għadu jitkellem, ġie ieħor jgħidlu: "Uliedek subien u bniet kienu qegħdin jieklu u jixorbu l-inbit għand ħuhom il-kbir. U dlonk qam riħ qawwi min-naħa tad-deżert u ħabat għad-dar min-naħa tal-4 kantunieri tagħha u waqgħet fuq iż-żgħażagħ u mietu. Bqajt jien waħdi biex narfek b'dan." Imbagħad Ġobb qam, ċarrat ħwejġu, għaxxar rasu, niżel wiċċu fl-art u beda jsalli u jgħid: "Eri ħriġt minn ġu fommi, eri nerġa' mmur hemm. Il-mulej tani, il-mulej ħadli, ikun imbierek isem il-mulej."
F'dan kollu Ġob ma dinibx u ma qalx dawwa waħda kontra Alla. Il-kelma tal-mulej, rodda ħajr lill-Alla. Ressaq widintek lejja mulej, isma' kliemi, ngħidu flimkien. Ressaq widintek lejja mulej, isma' kliemi. Isma' mulej il-kawża ġusta tiegħi, il-qalajta tiegħi, għati widen għat-talb tiegħi. Bla erq u ma xuftejja, ngħidu. Ressaq widintek lejja mulej, isma' kliemi. Min għandek toħroġ il-ġustizzja għalija, għajnejk jaraw is-sewwa. Jekk qalbi tiflili, jekk bil-lejl iżżurni, jekk inti tġarrabni, ma ssib ebda erq fija, ngħidu flimkien. Ressaq widintek lejja mulej, isma' kliemi. Insejjaħlek għax int tweġibni, o Alla. Ressaq widintek lejja, isma' kliemi. Uri t-tieba tiegħek tal-għaġeb. Int li teħles mill-ledewwa lil min jittama fil-leminija tiegħek, ngħidu. Ressaq widintek lejja mulej, isma' kliemi. Inqumu b'wifq għall-Evanġelju. Alleluja, alleluja. Bin il-bniedem ma ġiex biex ikun muqdi, imma biex jaqdi u biex jagħti ħajtu fidwa għal-kotra. Alleluja. Il-mulej ma'kum. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien għamet kwistjoni bejn id-dixxiepli dwar min kien l-akbar fosthom. Ġesu għaraf x'kellhom f'moħħhom. Ressaq tifel żgħir lejh, qegħdu ma' ġenbu u qalilhom: min jilqa' lil dan it-tifel żgħir minħabba f'ismi, ikun jilqa' lili, u min jilqa' lili ikun jilqa' lil dak li batni. Għax minnu li żar fostkom il-koll, dak huwa l-kbir. Qabeż Ġwanni u qallu: Mallem, rajna wieħed ikeċċi xjaten f'ismek u ridna nżommuh, għax hu mhuwiex wieħed minn tagħna. Imma Ġesu qallu: la żommuhx, għax jew min mhuwiex kontra tagħkom huwa magħkom. Il-kelma tal-mulej. Jew eżjes nilqgħu din l-istedina tal-mulej Ġesu. Qed jistedinna biex inkunu tfal żgħar. Tfal żgħar ma jfissirx tfal li ma jafu xejn, imma li jkollna dik il-fiduċja li tifel għandu lejn ommu, lejn missieru, li jafda ħajtu, li jpoġġi ħajtu f'idejn il-ġenituri tiegħu. Huwa l-atteġġament ta' tifel żgħir li jaraf jaċċetta dak li jagħtuh il-kbar. Ma jimteliex bih innifsu għax jaf li għandu bżonn tal-ieħor. Ħafna drabi aħna jiġrilna l-kontra. Naħsbu li nafu kollox. Naħseb li d-dinja qed immexxija jien. Naħseb li l-idea tiegħi hija l-aqwa waħda. Kejjew nitolbu l-mulej jagħtina dan is-sens hekk ta' umiltà. Ressaq mulej, għati l-qawwa tiegħek tal-Ispirtu tiegħek fuq il-Knisja. Ħallija wkoll tkompli twassal il-kelma tiegħek ta' qadi lil kull bniedem. Nitolbuk mulej għal pajjiżi kollha, dawk kollha li jmexxuhom ħajjaħdmu għal ġejt tal-umanità. Nitolbuk mulej għat-tobba, in-nurses, dawk kollha li qegħdin jaħdmu biex iżommu kemm jista' jkun u jikkontrollaw din il-pandemija. Għatihom il-qawwa u l-kuraġġ u l-għajnuna meħtieġa. Nitolbuk mulej għalina il-koll,
biex aħna wkoll narfu niċċekknu quddiemek u nsiru dejjem aktar għaddejja ta' xulxin, qalb miftuħa għal kulħadd nitolbu. Nitolbuk mulej biex minn dan is-santwarju ta' Pinu inti tkompli tbirek il-familji tagħna. Għati l-għajnuna meħtieġa lil morda u lil dawk kollha li jduru bihom nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. Mulej Ġesu inti jurejtna li ma ġejġ biex tkun moqdi, imma sirt il-qaddej u s-serf tagħna għalina tajt ħajtek. Għamil li aħna nitalmu minnek inkunu qaddejja ta' xulxin, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. U Alla ħanin, għamel li din l-offerta tagħna tkun toġbok biex bis-saħħa tagħha tinfetħilna il-għajn ta' kull barka. Bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Nerfu lubna il-fuq. Nizzuħajr l-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew Missier Qaddis, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr bibnek il-Għażiż Ġesu Kristu, il-verb tiegħek li bih għamilt kollox u li jien tibattulna bħala Salvatur u feddej, magħmul bniedem mill-Ispiritu Santu u imwielet minn Marija Verġni. U għatem ir-rieda tiegħek u kiseb għalik poplu qaddis u fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex iħollna mill-irbit tal-mewt u jurina l-qawmien għal ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġli l-qaddisin kollha inxandru il-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, u sanna fil-għoli tasmewiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, u sanna fil-għoli tasmewiet. Qaddis tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull qdusija, qaddis għalhekk nitolbu dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Siedna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-rajħ bati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħa l-kalċi, reġa' raddi l-ħajr tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejд li jibqa' l dejjem, id-demm li jxirrita għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet.
għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabru l-mewt tiegħek mulej, nixandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidina Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċej tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokon tagħna nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sem mill-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazza Alla Marija, ma' San Giuseppe, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna, missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritient kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem midnub, imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u l-għaqda li jien trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi dnubiet tad-dinja, ħin jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu.
Nitolbu. Nitolbuk mulej li dan il-misteru tas-sema iġeddidna fir-ruħ u l-ġisem biex kif nissieħbu ma jibnek fid-dibatijietu aħna u jinxandru l-mewt tiegħu hekk ukoll niksbu fil-glorja il-wirt miegħu u li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Jew npoġġu l-familji kollha tagħna taħt il-ħarsa materna tal-Madonna ta' Pina. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.